L-istudenti u l-lecturers tal-Università huma l-ewwel vittmi tal-pjan tal-Gvern li jibda jissikka ċ-ċinturin u l-ewwel daqqa se jkun qed joħodha s-settur edukattiv. L-aħbar li l-Gvern se jkun qed inaqqas il-finanzjament tiegħu lill-Università b'aktar minn €1,000,000 ġabet rabja kbira fost l-istudenti universitarji b'ħafna jinsistu li għall-Prim Ministru l-edukazzjoni mhix priorità. Filwaqt li diversi lecturers ikkummentaw ma' Net News illi fejn irid il-Gvern isib flus għal kuntratti ta' miljuni u positions of trust bla doċċ iżda għall-edukazzjoni qed nissikkaw iċ-ċintorin. L-aħbar li se jitnaqqas il-budget allokata għall-Università twasslet lid-dekani u lill-kapijiet tad-dipartimenti permezz ta' email li ġie ċirkolat lilhom mir-rettur, il-professur Alfred Vella. Minħabba dan it-tnaqqis fil-fondi, l-Università ta' Malta mhux se tkun tista' timpjega ħaddiema ġodda sakemm ma jkunx meħtieġ b'mod urġenti u xi korsijiet u inizjattivi jistgħu jibdew aktar tard milli kien ippjanat oriġinarjament. Dan riżultat dirett tad-deċiżjoni li l-Gvern inaqqas il-baġit tiegħu għall-Università ta' pajjiżna b'aktar minn €1,000,000. Il-letturi issa jridu jagħmlu l-almu tagħhom biex jaħdmu b'dak li diġà għandhom u jinsew kull spiża straordinarja jekk din tiġi ħabta u sabta. U għalhekk mhux se jibqa' wisq biex wieħed jimmanuvra diversi bżonnijiet li jkollha din l-istituzzjoni tant importanti għal pajjiżna. It-tnaqqis jaf jaffettwa wkoll il-fondi għar-riċerka għalkemm dan għadu mhux konfermat. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li Robert Abela u Clyde Caruana mhux veru jemmnu fl-edukazzjoni tant li qed jixxaħħu mal-Università ta' Malta.